Fil-kurituri tal-Parlament Ewropew fi Strasburgu, sens ta' skop u ambizzjoni ġdida, kif il-membri parlamentari Ewropej eletti bdew il-mandat tagħhom. Fl-10 leġislatura tiegħu, il-Parlament Ewropew ser ikollu 720 siġġu, 15 aktar minn mill-leġislatura preċedenti. 54% tal-membri parlamentari Ewropej huma eletti ġodda u s-sem tan-nisa huwa ta' 39%. Malta jirrappreżentata minn 6 membri parlamentari Ewropej li l-kol qalu li l-prijoritajiet tagħhom huma ta' interess nazzjonali. L-Europarlamentari Laburista Thomas Bajada, wieħed mill-membri parlamentari Ewropej l-ġodda, għal li fuq net tal-aġenda tiegħu ser ikun hemm iż-żgħażagħ, għawdex u l-identità Maltija. Jien għandi 3 kumitati li se nkun qed nifoka fuqhom huwa l-Kumitat tal-Ambjent u s-Saħħa Pubblika, hemmhekk nixtieq naħdem fuq l-ambjent u anke s-saħħa mentoli u kardiovaskulari. Il-Kumitat tas-Sajd fejn hemmhekk se nkun qed naħdem u nkompli fuq il-ħidma li diġà għamilt fuq is-sajd u l-akwakultura u fl-aħħar net il-Kumitat tal-Ekonomija fejn hemmhekk se nkun qed nara li jkollna żvilupp ekonomiku li jkun ukoll ekoloġikament san u anke jieħu ħsieb il-ħajja soċjali tagħna. Il-kollega tiegħu Daniel Attard, which ġdid ukoll, stqarri li jinsab fil-Parlament tal-Maltin u l-Awċin u għalhekk ra li jkopri kemm jista' jkun kumitati li huma l-aktar importanti għall-pajjiż. Se nkun qed insegwu l-Kumitat dwar it-trasport u t-turiżmu żewġ oqsma ferm importanti għaliex bħala gżira niddependu mit-trasport bl-ajru bil-baħar biex nimportaw dak kollu li nikkonsmaw anke għas-sostenn ekonomiku tagħna, l-industrija u l-enerġija u kif ukoll il-Kumitat dwar l-Iżvilupp Reġjonali. Peter Agius, li wkoll ġie eletta l-ewwel darba fl-elezzjonijiet ta' Ġunju fissem il-Partit Nazzjonalista, qal li l-Ewropa li tadotta mal-200 liġi fis-sena jeħtieġ li titfassal il-bżonnijiet ta' Malta u Għawdex. Irrid inġib aktar opportunitajiet għaż-żgħażagħ. Irrid nara li Għawdex ikollu konnettività aħjar. Irrid nara li n-negozji tagħna ikunu jistgħu jaraw il-liġijiet Ewropej u jadattawhom għal każ speċifiku ta' Malta. Irrid niġġieled il-korruzzjoni b'metodi ġodda biex ikonna tmexxija aħjar ġo Malta. U fuq kollox irid nara li l-fondi Ewropej ikunu aktar aċċessibbli għal kulħadd. Il-Viċi President tas-Soċjalisti u Demokratiċi u membru parlamentari Ewropew Laburista Alex Agius Saliba qal li l-prijoritajiet tiegħu jsegwu dawk li kellu fil-5 snin li għaddew, fosthom li jkompli jaħdem favur id-drittijiet tal-konsumaturi Maltin u Għawċin u l-qasam diġitali. Fil-Kumitat tax-xogħol ser inkompli naħdem sabiex fl-aħħar mill-aħħar naraw li nkomplu nissalvagwardjaw id-drittijiet tal-ħaddiema Ewropej, speċjalment permezz ta' drittijiet li jkomplu jsaħħu il-ħin ta' kwalità tal-ħaddiema tagħna u anke l-livell tal-pagi tal-ħaddiema tagħna. Min-naħa l-oħra mbagħad fil-Kumitat tal-Libertajiet Ċivili ser inkompli nwassal il-messaġġ ta' pajjiżna ta' riformi li qegħdin iwettqu sabiex fl-aħħar mill-aħħar inkomplu saħħu is-salta ta' dritt f'pajjiżna u d-demokrazija f'pajjiżna. L-Europarlamentari Nazzjonalista David Casa bl-itwal karriera fost kollha bħala membru parlamentari Ewropew qal li din is-sena se jsegwi kumitat ġdid. Jiena ħanerġa' naturalment inkun fil-Kumitat għall-Affarijiet Soċjali u dawk ta' affarijiet tax-xogħol għax dan kumitati li nsegwi issa għal dawn l-aħħar 20 sena. Kif ukoll il-Kumitat Ekonomiku Monetarju. Però din id-darba ħajkoll it-tielet kumitat ħansegwi kumitat li s-soltu tkun fih Roberta Mezzalama billi President ħan dannu għal-Komitat għal-Libertajiet Ċivili. Il-membri parlamentari Ewropej il-kull qablu li huma listi li jindirizzaw il-kwistjonijiet kritiċi li feġġew fl-aħħar żminijiet u jaħdmu lejn Malta, Għawdex u Unjoni Ewropea aktar b'saħħithom u maqudin.